Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis li qed nofru dil-Quddisa skont l-intenzjoni tal-familja Sammut. U fil-Vanġelu llum Ġesu ser ifakkarna ħallu it-tfal iż-żgħar jiġu għandu għax tagħhom hija s-saltna ta' Smewwied. Li kien tħejju qalbna biex nilqgħu dan il-messaġġ li ser jagħtina Ġesu u din laqgħa miegħu fl-Ewkaristija bli nitolbu maħfra lilu għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għamel mulej Alla tagħna li aħna għaddejja tiegħek inkunu dejjem qawwien u sħaħ fir-ruħ u fil-ġisem u li bit-talb tal-imqazza Marja dejjem Verġni neħilsu mid-dwejjaq ta' issa u niksbu lena ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb ta' Ġosue. F'dak iż-żmien Ġosue qal lill-poplu: għalhekk issa ibżgħu mill-mulej u għaqduh bir-reqqa u l-fedeltà. Warbu l-allat li missirijiet qdew lil hemm mixmara u fl-Eġittu u waqdu l-mulej. U jekk ma joġobkomx taqdu l-mulej, għażlu llum lil min tridu. Jekkux l-allat li kienu jaqdu missirijietkom lil hemm mixmara jew l-allat tal-Amurin li fartom qegħdin tagħmru, imma jien u dari naqdu l-mulej. U l-poplu kollu wieġeb u qal: ma jkun qatt li aħna nħallu l-mulej biex naqdu Alla oħra. Għax kien il-mulej Alla tagħna li talla lilna u l-missirijietna mill-art tal-Eġittu minn dar il-Jasar u li jagħmel qudiemna stess dawn il-ħwejjeġ kbar. U ħarisna matul it-triq kollha li minna għaddejna u fost il-popli minn ġo f'nofshom qasamna. U l-mulej keċċa minn qudiemna l-popli kollha u l-Amurin li kienu jagħmlu fl-art. Għalhekk aħna wkoll lill-mulej naqdu għaliex hu Alla tagħna. U Ġosue wieġeb lill-poplu: intom ma tifilħux taqdu l-mulej għaliex hu qaddis, Alla ħajjur, huwa ma jaħfrilkom ġnubietkom u ħtijietkom. Għax jekk intom titilqu l-mulej biex taqdu Allat barranin, ħajdur kontra tagħkom, jaħqarkom u jeqritkom wara li jkun għamlilkom il-ġid. U l-poplu wieġeb lil Ġosue: le, għax aħna l-mulej se naqdu. Ġosue wieġeb lill-poplu: kunu xhieda intom għalikom infuskom li intom għażiltu l-mulej biex taqdu lilu. Huma wieġbu: nixhdu aħna. Mela issa neħħu l-allat barranin li hemm f'nofskom u dawru qalbkom lejn il-mulej, Alla ta' Iżrael. U l-poplu wieġeb lil Ġosue: lill-mulej Alla tagħna naqdu u leħnu nisimgħu. Hekk Ġosue dakinhar għamel patt mal-poplu u taħ il-liġijiet u l-ordnijiet f'Sikem. Ġosue kiteb dan il-kliem kollu taħt il-balluta li hemm fis-santwarju tal-mulej. U Ġosue qal lill-poplu kollu: araw, din il-ġebla tkun għalina xhieda għax semmet il-kliem kollu tal-mulej li qalilna u tkun għalikom xhieda li ma tixdux lill-Alla tagħkom. U Ġosue bat lill-poplu lil kulħadd fl-art tiegħu. Wara dawn il-ġrajja miet Ġosue bin Nun għaddej tal-mulej fl-omor ta' 110 snin. Il-kelma tal-mulej
roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu mulej, inti s-sem ta' wirti, ngħidu. Mulej, inti s-sem ta' wirti. Ħarisni, o Alla, għax fik jien nisken, jienet lil-mulej, int sidi. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-rizq tiegħi. Inti żomm fidejk xortija, ngħidu. Mulej, inti s-sem ta' wirti. Imbierek lil-mulej li tani l-fema. Imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi għax bih fl-eminti qatt ma nitħarrek ngħidu. Mulej, inti s-sem ta' wirti. Int tallimni triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa għal dejjem fl-emintek ngħidu. Mulej, inti s-sem ta' wirti. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Infaħrek, missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjex tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien resqu quddiem Ġesu xi tfal żgħar biex qiegħed ideħħ fuqhom u jitlob għalihom. Iżda d-dixxipli qabdu jgħidu magħhom. U Ġesu qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u la żommuhomx, għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' smewwiet. Imbagħad qiegħed ideħħ fuqhom, berikhom u telaq minn hemm. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum ifakkarna f'wieħed mill-atteġġjamenti li għandu jkollna aħna fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. Ġesu qalilna ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi, la żommuhomx għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' smewwiet. It-tfal iż-żgħar kif jaġixxu, kif jitgħallmu. L-ewwel qabel kollox jafdaw fil-kbar. U jafdawhom fis-sens li ħarsu lejhom u jitgħallmu minnhom. Issa t-tfal iż-żgħar jitgħallmu mill-kbar billi ma joqgħodux jaħsbuha x'għandhom jagħmlu, imma billi jaqbdu u jimitawhom. Hekk jiġri mit-tfal iż-żgħar jaraw li l-kbar jimxu fuq żi saqajn u jibdew jimxu bħalhom. Fil-fatt kien hemm inċidenti fid-dinja fejn kien hemm xi tifel ħarab ġie misruq minn xi annimal u flok jimxu fuq żi saqajn, dawn li jgħixu mal-annimali bdew jimxu fuq erba bħall-annimali rabbihom. L-istess il-kliem. Jekk titfa' tifel l-Ingilterra, ser jibda jħares lejn il-kbar u b'mod awtomatiku x'in jitkellem, ser jitkellem bl-Ingliż. Jekk dan it-tifel ikun Malta, jibda jitkellem bil-Malti. Jekk anke tifel Malti jitwielet Malta minn ġenituri Maltin u ma li jitwielet tieħdu ċ-Ċina, mhux se jitkellem bil-Malti imma jitkellem biċ-Ċiniż. Dan l-atteġġjament ta' tfal li mingħajr ma jaħsbu jitgħallmu u wieħed mill-atteġġjamenti ideali għalina jekk irridu nimxu wara Ġesu. Li nħarsu lejh u nħallu lilu jispirana. Fil-fatt aħna biex nagħllmu l-tfal jimxu jew jitkellmu ma naqdux nagħmluhom ir-regoli. Kieku l-ewwel nagħllmuhom ir-regoli kif għandhom jimxu, kif jgħid studjus Amerikan dawk it-tfal żgur li ma jimxux jibdew itsappu. Għax dik il-ħaġa trid tagħmilha billi tħares lil l-oħrajn u tagħmel bħalhom. U l-istess fir-relazzjoni tagħna mal-Alla.
Ir-relazzjoni tagħna mal-Alla naħħarsu lejh nitalmu minnu u niddialogaw miegħu. Hekk biss nistgħu nitgħana mal-Alla. Jekk nippruvaw nitalmu setta regoli u ngħixu skont dawk ir-regoli, il-ħajja tagħna nirrenduha bħala att uman u r-relazzjoni tagħna mal-Alla tkun waħda fittizja. Għalhekk jew illum nitolbu l-Mulej jagħtina din il-qalb ta' tfal iż-żgħar mod speċjali quddiem il-kelma tiegħu u quddiem l-eżempju li tagħna. Ejjew ma noqgħodux nitħassbu ħafna, imma ejjew niftħu qalbna dejjem aktar għall-Vanġelu u għall-ħajja ta' Ġesu u l-ħajjiet tal-qaddisin. Fiskiet nitolbu fuq dan. Sanu bil-wifqa u resqu talbit tagħna lill-missiera tas-sema. Tolbuk Missier ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-Isqfijiet tas-Saċerdoti biex il-Knisja tkompli ikollha l-atteġġament ta' tfal iż-żgħar fir-relazzjoni tagħha miegħek. Nitolbu. Tolbuk Missier ħanina għall-koll għal kull wieħed waħda minna. Għenna nħarsu aktar lejn Ġesu bħala l-mudell tal-ħajja tagħna, għenna wkoll li nippruvaw ngħixu l-ħajja tagħna bdil qalb ta' tfal ġkejknin. Nitolbu. Irresqulek Missier ħanin il-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tolbuk Mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini, magħmul bniedem, biex hu li twieled minn verġli bla ma naqqas issa qaddes ix-ġbubija ta' ommu, inaddafna meħtijietna u jagħmel l-offerta tagħna tkun toġbok u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħar lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr. Infaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. U bla ma tifset il-glorja ta' ġbubita, tagħti d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-Mulej. Osanna fl-ola tas-smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħel għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni. U rraddulek ħajra xogħġbok tilqana qudiemek biex naqdu. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li jihdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatrinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġi tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek, għad jaslim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tallam, ħenna għalina, ħaruf talla li tneħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta'allam, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Qarbinna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija. Għamel fiħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq. Bi Kristu Sidna.
Hekk infakrukom fil-velja tal-lejla li tibda fit-8 ta' filgħaxija. Dawk li għandhom il-biljetti jaħsbu kmieni, infakrukom li kull min jidħol il-lejla irġib miegħu ċ-ċertifikat tal-vaċċin u rrid jiġu skenjati. Dan hu proċess li jieħu fit-tul u l-aħħar persuni jistgħu jidħlu fit-8:45. Għalhekk tridu taħsbu ħafna aktar kmieni biex kulħadd jilħaq isib postu. Minħabba il-velja, il-qudiesa tal-lejla tas-6:30 mhix ser issir, minħabba ċirkustanzi tal-Covid il-qudiesa li s-soltu ssir fuq l-għolja ta' Ammar fil-15 ta' Wissu filgħodu mhix ser issir lanqas u l-qudies ikun bħal ħadd. Jiġifieri fis-6:15, fit-8:30, fl-10, fil-11:15 u fil-5 ta' filgħaxija. Dawk li ma laħqux akkwistaw il-biljetti għall-velja inħeġġukom biex tipparteċipaw kemm fuq Shake Television kif ukoll fuq il-mezzi soċjali ta' Facebook u YouTube kemm tad-Djoċesi kif ukoll tas-Santwarju. Għal dawk li jippreferu r-radio ser tkun imxandra diretta wkoll fuq Radio Marija. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.